Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija jinsab f'baħar ta' inkwiet wara li l-4 wara nofsinhar il-maġġoranza assoluta tad-deputati nazzjonalisti taw l-appoġġ tagħhom għal mozzjoni tad-deputat nazzjonalista Chris Said. Mozzjoni li fiha Said talab li jitwaqqaf bord ta' inkjesta li jinvestiga l-allegazzjonijiet li kitbet fuq il-blog tagħha Defni Caruana Galizia. Fost oħrajn, il-mozzjoni titlob li jiġi investigat il-kap nazzjonalista Adrian Delija wara li Caruana Galizia kienet allegat li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey. Flus ġejjin mill-prostituzzjoni. Sorsi qrib il-Partit Nazzjonalista żvelaw ma' One News li d-deċiżjoni tad-deputati nazzjonalisti issegwi dak li ġara fil-grupp parlamentari ta' tnejn li għadda. Qalu li fil-laqa ittieħed vot li fih il-maġġoranza ivvutat favur il-mozzjoni ta' Said. Is-sorsi tagħna qalu li xħin Adrian Delija ra li għandu l-maġġoranza assoluta tad-deputati kontrih tilifha u beda jgħajjat minħabba li qiegħed jibża' imur għall-investigazzjoni dwar l-allegazzjonijiet kontrih. Il-laqgħa tal-grupp parlamentari li seħħet fil-bini tal-Parlament kienet deskritta bħala waħda imqanqla u kienet ikkaratterizzata minn ajjatu storbju li dewamma bosta rkejjen fil-bini tal-Parlament. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija f'qagħda ta' rabja kbira spiċċa ippospona l-laqgħa għall-4 wara nofsinhar. F'dik il-laqgħa Delija ippjana li fis-seduta parlamentari ta' tlieta joħroġ lill-oppożizzjoni l barra mill-Parlament. Tattika li kien juża l-eks kap nazzjonalista Simon Busuttil biex jiġbed lejh is-saħħa u jibgħat il-messaġġ li mhux kollox business as usual. Iżda l-pjan ta' Delija sfaxxa fix-xejn meta ġie żvelat minn One News u kien hemm deputati li rrifjutaw li joħorġu l barra mill-Parlament.